Jum minnom ġie għand il-garax għalli biex namillu pjaċir għaliex kellu bżonn urġenti ta' 500 lira Maltin għalli serraħ rasek għax se jagħtini ċek bl-ammont ta' flus kontanti li kont se nagħtih. Jien ma kelli l-ebda dubju dwaru, persuna tat-televiżjoni u dejjem kelli impressjoni tajba tiegħu. Meta tajtu l-500 lira u tani ċek tal-Bank of Valletta ekwivalenti għal dan l-ammont. Iżda jumejn wara mort il-bank biex dan iċ-ċek jissarraf u qalbi għamlet tikk. Tal-bank qalu li l-ċek ma setax jissarraf għaliex flus fil-bank ma kienx hemm. Sirt naf ukoll li din l-istorja li kienet qed tiġri lili fil-fatt kienet ripetuta ma' nies oħrajn. Iddikjara dan Nazzareno Abela miż-Żejtun lil Il-Mument dwar meta hu kien ifrodat minn Karl Stanjo Navarra, il-preżentatur tal-Istazzjon Laburista 1, u kompla jgħid li minkejja li għamel bosta kuntatti ma' Karl dan tal-aħħar dejjem daħaq bieħu gidiblu bl-aktar mod sfaċċat sal-punti li l-każ spiċċa l-qorti. Il-qorti qadet il-każ billi sabet lil Karl Stanjo Navarra ħati ta' din il-biċċa xogħol u ordnatlu biex iħallas lura l-flus li kien jissellef b'qerq. Madankollu għadni sellum ma ħadx flus lura mela nirbaħlu l-kawża l-qorti u xorta waħda nibqa' ma nieħux flus lura. U minkejja li bosta ġralhom bħali kellha tkun il-mument ta' bħallum ġimgħa li tiżvela kif Karl Stanjo Navarra huwa mfittex minn ħafna nies għaliex xi darba jew oħra gidmhom flejjes kbar. Kompla jirrakkonta Nazzareno. Fil-fatt minn aktar sħarriġ li kompla jagħmel Il-Mument matul din il-ġimgħa komplew jirriżultaw fost l-oħrajn kif Karl Stanjo Navarra kellu diversi mandati ta' sekwestru b'individwi u kumpaniji jiġru warajh biex jitħallsu dak li hu tagħhom.